Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li l-Partit Laburista qed jitlob il-fiduċja tal-poplu biex ikompli dak li sejjaħ il-progress ekonomiku u soċjali tal-aħħar snin. F'mass meeting fil-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamrun, Dr. Abela qal li Malta kompli tikber ekonomikament minkejja l-isfidi internazzjonali u sostna li dan huwa riżultat ta' tmexxija stabbli u ta' tim li fissru bħala kompetenti u maqut. Innota kif din il-ġimgħa stess il-Kummissjoni Ewropea konfermat li Malta baqget tikber ekonomikament aktar minn pajjiżi oħra Ewropej. Dr. Abela saħaq li l-għażla fl-elezzjoni hija bejn tim Malta immexxi minnu u mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg jew oppożizzjoni mhix ippreparata biex tmexxi l-pajjiż. Dr. Abela kritika lil kap nazzjonalista fuq diversi proposti ekonomiċi u infrastrutturali fosthom dik li sejjaħ il-pompa tal-petrol f'nofs il-baħar u trasport tal-massa fejn qal li mar żball ta' 900 miljun euro. Ikkritika dawk li sejjaħ proposti bl-addoċ tal-oppożizzjoni, fosthom dik li fisser bħala ħadma wara t-taxxa tas-suċċessjoni u tal-first time buyers. Sostna li l-ekonomija ma tistax titmexxa bid-dilettantiżmu u qal li l-pajjiż għandu bżonn tmexxija stabbli biex ikompli javvanza. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru elenka diversi miżuri li qal twettqu minn Gvern Laburista, fosthom iżidiet fil-pensjonijiet, il-Children's Allowance, it-tax cuts u l-proġetti ta' Manuel Island, tal-White Rocks u Fort Campbell u l-investiment fis-servizzi tal-IVF. Hawnhekk Dr. Abela qal li aktar minn 1000 tarbija twildu permezz tal-IVF b'xejn u sostna li Gvern Laburista se jibqa' jiddefendi dan id-dritt. Qal li filwaqt li l-Partit Laburista kompla jsaħħaħ dawn is-servizzi, il-Partit Nazzjonalista ma nkluda l-ebda proposta dwar l-IVF fil-programm elettorali tiegħu. Staqsa jekk il-poplu x'les li jafda lil ħaddieħor li qal ivvota bil-qalb kontra dan kollu u les li ħares lejn il-Kamera u skontu ma jiddejaqx jikdeb fuċ il-poplu. U għawiet aktar investiment fis-saħħa, fl-ambjent u fil-kwalità tal-ħajja b'aktar għajnuna lill-familji, lill-pensjonanti u lill-ħaddiema fosthom is-super bonus €1000 lill-ħaddiema Maltin, il-kickstart taż-żgħażagħ, l-għajnuna l-first time buyers biex jixtru l-ewwel dar tagħhom, aktar titjib fil-pensjonijiet kif ukoll iż-żieda fil-maternity u l-paternity leave. Dr. Abela qal li l-Gvern irid ikompli joħloq il-ġid biex il-familji jkollhom aktar flus fil-but u aktar ħin mal-familja tagħhom, filwaqt li sostna li Malta trid tibqa' timxi l quddiem. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru appella lill-poplu biex jislef mill-ġdid il-fiduċja li taħ lilu u lit-tim tiegħu għaliex sostna li Malta mxiet wisq il-qudiem biex terġa' tmur lura u twaqqaf il-progress li sar.